Fil-ġimgħat li ġejjin se tidħol fis-seħħ miżura ġdida illi bis-saħħa tagħha persuna ser ikollha lijiet li tibdel il-ġeneru tagħha anke fuq iċ-ċertifikat ta' twelid għal wieħed x. Din il-miżura se tmiss l-aktar persuni magħrufa bħala non-binary u hekk il-ġeneru tagħhom se jiġi rikonoxxut b'mod sħiħ. Issa dejjem konna persuna li tista' tbiddel mill-2016 hawnhekk minn hemm ġifieri maskili għal femminili, femminili għal maskili u fuq l-ID card setat ma tiddikjarax il-ġeneru legali tagħha. B'din l-emenda issa li saret persuna tista' ukoll tiddikjara illi għandha ġeneru oltru minn maskili jew femminili. Ġifieri persuna mhux binarja li ma tiġ tikklassifika lilha nnifisha jew ma tħoss li tista' tikklassifika lilha nnifisha f'ġeneru maskili, f'ġeneru femminili, xi ħaġa l barra jew xi ħaġa bejniethom. Din il-miżura hija ħolqa minn katina fl-istrateġija dwar l-ugwaljanza għal persuni LGBTIQ+, li ġiet diskussa f'Konferenza Nazzjonali tad-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem fih dan is-Segretarjat Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi. Ir-riċerkaturi li persuni LGBTIQ+ għandhom tendenzi akbar li għaddu minn riski fejn tidħol is-saħħa mentali u għaldaqstant l-istrateġija b'koordinazzjoni ma' setturi oħrajn tara kif din timpatta minoritajiet differenti. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg tkellmet dwar ir-riformi leġislattivi li twettqu fl-aħħar xhur fosthom tisħiħ fil-liġi li tipprojbixxi l-proċessi qarrieqa tat-terapija tal-konverżjoni. Rebecca Buttigieg qalet li l-pajjiż għamel ħafna progress fil-liġijiet li jagħtu d-dinjità u l-ugwaljanza lill persuni LGBTIQ+. Iżda sostniet li trid tissuk tal-ħidma b'aktar impenn sabiex jingħelbu l-ostakli u l-preġudizzi li jikkawżaw inġustizzji u diskriminazzjoni kontra persuni ta' din il-komunità.